Id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija b'mod sfaċċat qed juża l-pożizzjoni parlamentari tiegħu b'konflitt ta' interess qawwi personali. L-aħħar darba li għamil dan kien din il-ġimgħa fil-Parlament meta staqsa fuq kumpanija privata li hu l-avukat tagħha u li qed toġġezzjona dwar kuntratt mill-Eni Malta. It-tweġiba tal-Ministru Mirjam Dalli kienet f'waqta u esponiet il-konflitt ta' interess li għandu l-eks kap nazzjonalista. Adrian Delija staqsa kemm inħattu containers fl-Eni Malta ta' tenders li nxtraw fost oħrajn matul is-sena li għaddiet. It-tweġiba tal-Ministru Dalli kienet li hemm appell quddiem il-Bord ta' Reviżjoni tal-Kuntratti Pubbliċi dwar tender għal xogħlijiet tal-istess natura bejn l-Eni Malta u kumpanija privata li l-istess Delija u propju rappreżentant legali tagħha. Kien ikun xieraq u etiku li jekk dan hu l-każ Delija jiddikjara dan fid-domanda parlamentari li qed jagħmel, irrimarkat il-Ministru Dalli li spjegat ukoll kif l-Eni Malta issegwi l-obbligi tal-pubblikazzjoni skont il-liġi u li l-appell in kwistjoni mistenni jibda jinstema' ix-xahar id-dieħel. Saħqet l qudiem l-aġir ta' Adrian Delija wieħed għandu jkun kawt biex ma jipproġudikax dawn il-proċeduri. Din mhux l-ewwel darba li Delija jilbeż żewġ tikpipel u juża l-pożizzjoni parlamentari tiegħu b'konflitt ta' interess f'diversi każi. Fost oħrajn attakka x-xiri tal-impjant tal-Waste to Energy mill-Wasteserv għal 600 miljun euro, fl-istess waqt li kien ir-rappreżentant ta' konsorzju li tefa' offerta li tiswa l-pajjiż mal-200 miljun iżjed. Min barra hekk kien anke l-avukat ta' Skanska li gawdit minn waiver fuq il-konkos difettuż tal-Isptar Mater Dei u m'għamlix tajjeb għax-xogħol ħażin li wettqet fl-istrutturi. B'konsegwenza ta' dan il-pajjiż spiċċa jeħel aktar spejjeż biex saru xogħlijiet infrastrutturali sodi fl-isptar li wkoll kien dam iżejjed biex inbena fi żmien Gvern Nazzjonalista.